Wara tmiem il-ġimgħa minn l-isfidi adrenalina u prestazzjonijiet li kebsu l-gburija nazzjonali, timijiet Maltin fit-tlielaq tal-Powerboats waslu lura l-erba' filgħodu. Huma ħadu sehem fit-tellieqa 100 milja dell'Ario fl-Italja li meqjusa fost l-aktar prestiġjużi fid-dinja għal dan l-isport li normalment isir f'Ottubru. Iżda anke b'kundizzjonijiet ta' temp inqas favorevoli, id-determinazzjoni waslet lil Maltin biex jagħtu l-aqwa tagħhom. Fil-fatt il-prestazzjoni tagħhom kienet waħda eċċezzjonali b'tim xadron immexxi minn Aron Ċantar flimkien mal-kopilota Jurgen Barbara jirbaħ il-kategorija viħal. Is-suċċess ma waqafx hawn għax l-istess tim irnexxielu wkoll jirbaħ l-unuri overall kisba li tpoġġihom fost l-aqwa parteċipanti din is-sena. News ħal-kumment ta' Aron Ċantar mal-wasla ta' timijiet f'pajjiżna bil-katamaran li spjegalna din l-esperjenza barra minn ġdudna. Irnexxielna kien hemm kompetizzjoni kbira. Għamilna rekord li ilhom ma jagħmlu 25 sena li monoħal tgħaddi l-katamaran u rnexxielna nagħmluh kburin bħala Maltin, bħala kumpanija tal-Powerboats, Xodron Powerboats, li rnexxielna nagħmlu da l-achievement kbir kemm għalina u kemm għall-pajjiżna. Warajhom fit-tieni post tal-istess kategorija ġie tim Cutting Edge ta' Steve Bezzina li wkoll wera konsistenza u kapaċità il-ħin kollu. Min-naħa l-oħra tim Zulu ta' Beppe De Bono kellu jirtira wara l-ħsarat tekniċi iżda xorta ħalla impressjoni pożittiva. Fil-klassi iżgħar tim Poseidon Racing kellu wirja impressjonanti u rebaħ it-tellieqa tas-sibt. L-avveniment ma kienx nieqes mill-mumenti diffiċli, inkluż fejn aċċident li fih inqalbu żewġ dajjes wassal għal sospensjoni immedjata tal-kompetizzjoni.